Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej fl-Imdina se tkun qed issir l-10 edizzjoni ta' Medieval Imdina, attrazzjoni li toffri esperjenza partikolari tal-istorja b'ammont ta' attrazzjonijiet li jkun hemm f'din il-belt. F'dawn il-jumejn l-Imdina terġa' tilbes il-libsa medjavali b'numru ta' gruppi jerġgħu jagħtu l-ħajja li żminijiet medjavali ta' pajjiżna. Kollox se jkun hemm 8 gruppi li se jkunu qed jagħtu esebizzjonijiet ta' żmien medjavali b'kostumi, drawwiet, ġlied u anke tradizzjonijiet ta' din l-epoka. Is-Sindku tal-Imdina Peter Santmanduka tenna li f'dawn l-aħħar 10 snin Medieval Imdina kibret u llum saret appuntament annwali li ħafna jkunu qed jistennew. Semma kif grazzi għal din l-attività numru ta' Maltin anke speċjalizzaw fi ġlied biex wabel bis-servizz tagħhom ikun mitlub anke f'esebizzjonijiet barra minn ġdudna. Minn barra l-Maltin se jkun hawn ukoll gruppi ta' żbandjeratori minn San Marino u anke grupp mużikali minn Sqalija. F'dan tmiem il-ġimgħa wkoll Heritage Malta se tkun qed testendi l-ħinijiet tal-ftuħ u anke se toffri tnaqqis fil-prezzijiet għall Mużew tal-Istorja Naturali u anke id-Domus Romana.